Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-Iskola Nazzjonali għall-arti performattiva u l-viżwal. Skola li qed tiftaħ bibien ta' opportunitajiet biex l-istudenti jiżviluppaw il-potenzjal artistiku tagħhom. L-iskola sekondarja li taqa' taħt il-Kulleġġ Santu Masmur fetħet il-bibien tagħha f'Settembru li għadda fil-bidu ta' sena skolastika ġdida. 50 student tas-sekondarja waqt li qegħdin jitgħallmu suġġetti akkademiċi qed jitħarrġu fuq 5 aspetti ta' arti differenti, fosthom il-medja, is-sfin, id-drama, il-mużika u l-arti viżwali. 6 xhur wara li bdew jitħarrġu f'din l-iskola, l-istudenti tellaw spettaklu ta' arti mżewwaq bil-mużika, sfin u drama. L-istudenti spjegaw kif qegħdin jiġu l-iskola l-qalbhom e kif qegħdin jitgħallmu l-arti u jiżviluppaw it-talenti tagħhom. Eżempju jiena qed nagħmel is-sfin hawnhekk u tallimna affarijiet li jiena meta kieku ma ġejtx f'din l-iskola ma kontx se nkun naf nagħmel u hija esperjenza li nħeġġeġ l-tfal biex jiġu f'din l-iskola tieħu ħafna gost u tagħmel ħafna ħbieb. Jiena f'da 6 xhur vera ħadd pjaċirek il-ħbieb ġodda u anki bħalissa nitgħallem il-mużika u kieku ma ġejtx f'din l-iskola kieku laqas biss kont nitgħallem strument ġdid f'ħajti laqas. Fl-inawgurazzjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat seta' jinnota kemm l-istudenti qed jiġu ferħana jitgħallmu l-arti iżda xorta waħda jibqgħu jitgħallmu u jiksbu riżultati. Il-Prim Ministru qal li bit-twaqqif ta' din l-iskola li qed timxi fuq il-mudell tal-iskola tal-isport qed niċċelebraw proġett li ser iservi għal ħafna ġenerazzjonijiet ta' studenti u żgħażagħ u li se jagħtihom l-opportunità jimirħu fil-qasam tagħhom. F'messaġġ li kellu għall-istudenti, il-Prim Ministru qal li qed iħarsu bi kburija li bdew il-karriera artistika tagħhom minn din l-iskola waqt li tenna l-impenn tal-Gvern li jgħinhom fl-aspirazzjonijiet tagħhom.